It-22 edizzjoni tal-Maraton oħloqt bis-sima ġiet fit-tmiem għal-ħadd f'nofs il-lejl, b'somma sabiħa ta' aktar minn 440,000 euro, fondi li nġabru sabiex il-missjonarji jkun jistgħu jkomplu jwettqu xogħolhom fil-Peru, fil-Pakistan u fil-Filippini, kif ukoll biex ikomplu jgħinu lit-tfal li hemm f'Dar San Giuseppe. Mela, 445,385 dawk it-tfal, il-familji tagħhom, grazzi kbira tal-ġenerożità tal-qlub tagħna l-Maltin u l-Awċin. Din is-somma kienet waħda ta' sodisfazzjon għal kull min ħadem minn xurilu biex tittella maratona ta' kwalità, il-parteċipazzjoni ta' ħafna preżentaturi, kantanti u volontierji oħra li ta' kull sena jagħtu semhom f'dawn it-3 ijiem tal-maratona. L-organizzaturi tal-maraton oħloqt bis-sima irringrazzjaw ukoll lil kull min għamel donazzjoni u tal-għajnuna, fosthom dawk li provdew li kellu x-xorb lil dawk li kienu preżenti. B'mod partikolari huma rringrazzjaw lil Monsignor Giuseppe De Biro, il-fundatur tas-Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, li għalkemm m'għadux magħna ħaddem biħġaru sabiex saċerdoti oħrajn li morru jaħdmu fost l-aktar persuni foqra. Ringrazzjament speċjali kien indirizzat ukoll lejn Father Luis Malija u s-saċerdoti żgħażagħ li żammew u taw aktar ħajja lil din il-maratona. L-organizzaturi sostnew li wara din il-maratona, il-missjonarji jistgħu jgħidu li għal din is-sena għandhom biex isostnu l-fqar bil-ħafna għajnuniet li jagħtu ta' kuljum.